Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk f'din il-ġurnata għażiża tas-solennità tat-tluħ fis-sema tal-Mulej. Dan Ġesu li niżel fid-dinja għex magħna, miet ta' ħajtu għalina, jitla s-sema biex jerġa' jingħaqad ma' missieru. U jfakkarna li aħna xi darba wkoll qatt ningħaqdu miegħu għall-eternità. Biex inħejju ruħna tajjeb u kif jixra għal din l-Ewkaristija, illi llum se nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Marlin Portelli, ejjew fis-skiet ta' qalbna nirrikonoxxu lil Alla missierna bħala dak li jħobbna u nitolbuh maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smawiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, waħdek fl-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Fakkarkom li l-ġabra tal-lum ser tkun biex nkopru l-ispejjeż tal-bini tad-dar tal-irtiri tas-santwarju. Nitolbukom tkunu ġenerużi. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ għaddejs irroddulek ħajr għax Kristu ibnek bit-tluħ tiegħu fis-sema imexxina bla jeda l-qudiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu qatt naslu kollha għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna, ibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktib tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofolu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema, wara li permezz tal-Ispiritu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tagħhom ħafna provi li juħaj. F'40 jum raħ kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna tal-Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, ma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-missier li fuq qalilhom. Smajtu x'kontu għedtilkom, Ġwanni għamed bl-ilma, immintom fi ftit ijiem oħra titgħamdu bl-Ispiritu Santu. Kif kienu flimkien staqsu mulej u dan iż-żmien li fih se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael u weġġibhom mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija u sa truf l-art. Wara li qal dan, huma u jħarsu lih kien meħud il-fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema iħarsu lih sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom
Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema, qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar l-Alla. Salm responsorjali. Tela Alla bajjat ta' ferħ, ngħidu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha, ċabxbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha, ngħidu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu li sultan tagħna għannu, ngħidu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, jisaltan Alla fuq il-knus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, ngħidu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Qari mill-ittra lill-Lud. Kristu ma daħax f'santwarju magħmul bl-idejn tal-bnedmin li hu biss ġbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla u daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħala l-qassis il-kbir li jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba għal dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi id-dnub bis-sakrifiċċju tiegħu stess. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra, għad jerġa' jidher darb'oħra, mhux biex ineħħi d-dnubiet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nidħlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu, billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna il-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla, ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa, biqlubna imnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bl-ilma safi. Inżommu sħiħ fl-isqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li jagħmlilna il-weda. Il-kelma tal-mulej. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: hekk kien miktub li l-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-diema għal maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xut ta' dan u jien araw nibat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla ikun libiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom saħdejn Betanja
u refa' jdejh u berikum. U ġara li huwa u jberikum infiret minnu u kien meħud fis-sema. Huma nxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin bil-ferħ kbir reġgħu lura Ġerusalem u għadu l-ħin kollu fit-tempju ibirku lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Illum ser naqraw ittra pastorali mill-isfijiet ta' Malta u Għawdex. L-ittra pastorali ġib li sem kompassjoni u għozza sal-axħar. Ittra pastorali dwar l-eutanasja volontarja assistita. F'pajjiżna bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika dwar l-hekk imsejħa eutanasja volontarja assistita. Fil-white paper pubblikata mill-Gvern qed jiġi propost li persuna li tkun għalqet 18-il sena u li tkun tbati minn mart terminali u li jittobba jagħtuha 6 xhur ħajja jew inqas tkun tista' toqtol lilha nfisha bl-assistenza ta' professjonisti mediċi fl-isptar jew id-dar. Nixtiequ nistidnuk biex tiżen sewwa u tara xi tfisser dak li qed tgħid il-white paper għall-futur tiegħek u tal-maħbubin tiegħek biex inti tkun f'pożizzjoni li tagħti l-opinjoni tiegħek fil-proċess tal-konsultazzjoni. Kull ħajja umana hija għażiża. Dak li qed jiġi propost hu fil-fatt suwiċidju assistit. Jiġifieri li xi ħadd ikollu l-għajnuna neċessarja biex ineħħi ħajtu billi jieħu dak li l-white paper issejjaħ mediċina ipprovduta mis-servizzi tas-saħħa nazzjonali. Dan ifisser li biex imut il-pazjent stess irid jieħu id-doża li toqtlu. Dawk li qed jipproponu il-white paper qed jisqu li l-proċess fih diversi salvagwardji li jillimitaw min jista' jirċievi din it-taħlita li toqtlu, kif ukoll jipproteġi kontra il-raba jew terzi jisforzaw li l-pazjenti jirċivuha. Iżda aħna nafu mill-esperjenza ta' diversi pajjiżi oħra li maż-żmien kollox imur għan-niżla. Dawn is-salvagwardji jispiċċaw u jiżdiedu dawk li jtemmu ħajjithom. Il-ħajja tibda ssir pace fl-lockdown u d-dmir mediku li jieħu ħsieb il-ħajja jista' jsir ukoll dmir li toqtol. Id-dritt li toqtol lilek innifsek jaf isir id-dmir li toqtol lilek innifsek. Imma rridu ngħidu wkoll li bis-salvagwardji kollha proposti, is-salvagwardji qatt ma huma ħielsa mill-abbuż, il-qtil ta' persuna waħda jibqa' qtil. Għalina kull ħajja umana hija għażiża u prezzjuża. Ħadd m'għandu jħoss li ma jiswa għal xejn. Min qed jaħseb biex itemm ħajtu m'għandux isib mill-istat assistenza biex jagħmel suwiċidju, imma assistenza biex jgħix b'dinjità, imdawwar bl-imħabba u bl-għożża. Il-kmandament Alla li toqtolx li hu prinċipju imnaqqax f'qalbna u fil-qalba tas-soċjetà tagħna jibqa' dejjem jiggwida u jiggwidana f'ħajjitna. Ma jkun qatt li aħna nkunu kompliċi fil-qtil. Huma ħafna t-tobba li jarfu r-responsabilità li għandhom jgħixu f'fedeltà il-weda li jagħmlu li jsalvaw il-ħajja mhux jgħinu fil-qtil tagħha. Bħala Knisja aħna narfu li din il-ħidma kostanti tagħna favur il-ħajja hija kontribut siewi li qed nagħtu għall-Istrateġija Nazzjonali għall Prevenzjoni tas-Suwiċidju f'Malta li kienet ippubblikata mill-Gvern ftit ġimgħat ilu. Din hija strateġija li titlob konsistenza. Il-white paper bil-proposta tas-suwiċidju assistit f'każijiet partikolari timmina din l-istrateġija hekk importanti.
Il-ħidma tagħna trid tkun dejjem favur ir-rispett u l-ħarsin tal-ħajja ta' kull bniedem. Falliment tal-imħabba. Nixtiequ nfakru l-kliem ċar tal-Papa Franġisku meta spjega li l-eutanasja hija falliment tal-imħabba, mera ta' kultura tal-iskart li fija l-persuna ma għandix tħossa bħala valur primarju li għandna nirrispettaw u prezentata b'mod qarrieq bħala għamla ta' kompassjoni. Imma l-kompassjoni, kelma li tfisser dbati ma tinvolvix it-tem intenzjonalment ta' ħajja, imma pjuttost irrieda li wieħed jaqsam fit-toqol ta' dak li qed jaffaċċjaw fl-aħħar stadji tal-pellegrinaġġ tagħhom fuq din l-art. L-aqwa kura possibbli. L-appell tagħna hu biex l-isforzi kollha tagħna jkunu indirizzati mhux fli nipprovdu opportunità ta' suwiċidju assistit, imma f'direzzjoni oħra li tissaħħaħ bl-investiment kollu neċessarju il-kura paljattiva għal dawk kollha li jeħtieġuha. Nenfasizzaw li għal kollha biex ikollna l-aqwa kura possibbli sal-aħħar mumenti tal-ħajja. Il-koll nafu li baqa' ħafna xi jsir f'dan il-qasam. Għalhekk nappoġġjaw b'mod sħiħ l-impenji imniżla fl-Istrateġija Nazzjonali għal kura paljattiva f'Malta li l-Gvern ħareġ ftit ilu. X'inhi l-kura paljattiva? Kura holistika li tnaqqas ħafna tbatija, mhijiex biss kura medika li taffilu ġieħ, imma wkoll support psikoloġiku, soċjali u spiritwali. Hija għamla ġenwina ta' kompassjoni. Fi kliem il-Papa Franġisku, il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Fl-istess waqt din l-għamla ta' kura tista' tgħin il-pazjenti u l-eżiż tagħhom jaċċettaw il-vulnerabilità, il-fraġilità u l-limitazzjonijiet li jimmarkaw il-ħajja tal-bniedem fuq din l-art. F'dan is-sens huwa f'waqtu l-użu ta' mediċina biex ittaffi d-batijiet tal-persuni f'qagħda kritika u jiġu amministrati mhux bil-ħsieb li tingħata l-mewt imma biex ittaffi l-uġieħ ukoll jekk bħala konsegwenza it-tul tal-ħajja jiqsar. Il-pazjent għandu dritt li jirrifjuta trattament mediku straordinarju u ma jaċċettax trattament sproporzjonat li jakkaġuna tbatija insopportabbli u li ma joffriġ tama. Dan it-tritt qatt m'għandu jiġi imrażżan. Viċinanza u appoġġ. Rridu nuru kompassjoni ma' dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba l-mart tagħhom, speċjalment ma' dawk li ris għalejn tmiem ta' ħajjithom. Fina l-koll dawn għandhom isibu l-empatija, il-viċinanza, l-għożza kbira, appoġġ u kura paljattiva neċessarja. Hawn minn meta jkun wasal fl-istat kritiku u dipendenti jibda jħossu pis fuq il-qraba jew fuq l-oħrajn qrib tiegħu. Jgħidlek ma rridx insallab lil ta' madwari. Hawn min jibda jħoss id-dmir li ħajtu tiġi fit-tmiem għax qed ibati jew tilef is-sens tal-ħajja u x-xewqa li jkompli jgħix. Lil dawn ir-ries in-nies rridu nakkumpanjawhom b'imħabba, qatt ma nabbandunawhom u nagħtuhom kull għajnuna li jeħtieġu fil-qagħda diffiċli li jinsabu fiha. Qatt ma għandna b'xi mod nġaluhom iħossuhom li jkunu aħjar jekk itemmu ħajjithom. Madankollu jekk din il-white paper issir liġi, min se jipproteġi l-persuni vulnerabbli minn pressjoni minn barra jew milli jħossuhom ta' pis fuq il-familja. Apprezzament. Nixtieq nura l-apprezzament kbir tagħna għal familji li jieħdu ħsieb persuni b'mart terminali għal ħidma prezzjuża tal-Hospice Malta. St. Michael Hospice huma dawl ta' tama fis-soċjetà Maltija u ta' ħafna professjonisti u nies oħra li qed jaħdmu f'dan il-qasam fl-isptarijiet u d-dar ta' kura.
nitolbu għalihom biex ikomplu jżommu dejjem b'impenn kbir il-ħarsien tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu wkoll biex inkunu dejjem ta' servizz għal min għaddej mid-dbatija bħalma għallimna Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. Ejjew noqtlu l-uġieħ mhux il-ħajja, ejjew nuru kompassjoni u għożza sal-aħħar. Natukom il-barka pastorali tagħna illum is-Sibt 31 ta' Mejju tas-sena 2025, festa ta' żjara ta' Sidna Marija l-qariba tagħha Eliżabetta. Charles J. Scicluna Arċisqof ta' Malta, Anton Tewma Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi Isqof Awżiljarju ta' Malta. Nqumu bil-wieqfa li flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, f'Mulej wieħed Ġesu Kristu. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza tal-assema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu u li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qdisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda. Ħajja ta' żmien li ġej. U tieżiż Ġesu li der lill-apostli tiegħu u kielu xorob magħhom wara li qam mill-imwiet għadu preżenti fil-Knisja tiegħu. Nitolbu biex nilqgħu fid-don tal-kelma u tal-Ewkaristija li qed niċċelebraw. Nitolbu għall-Knisja biex tgħix il-missjoni tagħha li xxandar lil Kristu sat-trufijiet tal-art u temmen fih dejjem preżenza fl-istorja tal-bnedmin. Nitolbu għal dawk li jaħdmu fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali ħalli jużawhom għal ġid veru tal-bnedmin u biex aħna nitalmu nagħmlu użu tajjeb minn dawn il-mezzi. Nitolbu għal dawk kollha li huma morda li jinsabu fit-tmiem ta' ħajjithom biex jilqgħu fiduċja u l-ferħ il-laqgħa tagħhom ma' Kristu. Nitolbu għalina l-kol miġburin hawn f'dan is-santwarju biex bl-interċessjoni ta' Marija omna miġburin flimkien mal-apostli fiċ-ċenaklu nistennew bil-ferħ il-miġja tal-Ispiritu Santu. Nitolbu Missier ħanin inti qed lil Kristu ibnek fil-lemin tiegħek fis-smawiet biex ikun mulej u Kristu. Għatina l-qawwa tal-Ispiritu tiegħek biex nemmnu li hu jinsab fostna u morru nxandruh bil-ferħ bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej ser nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa aħna u nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li bdejn il-qima qaddisa tagħna bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost l-aġeb tal-anġli, tela fl-ola tas-smawiet bħala medjatur bejn Alla u l-bniedem, imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna, il-membri tiegħu, inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli niġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jgħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata x'miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu bixorbu minnu l-koll, ġdan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna
Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari l-lum nitolbu għarroħ Marlin Portelli. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mar-raġel ta' San Giuseppe, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jiena talilek Alla missi tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu dik it-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nagħlilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares leħtijietna, żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħaresna ħajja.
Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art inti tatina fidejna il-ħwejjeġ tas-sema, għamel li l-poplu nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi li ħanaqrahom. Laqa li m'għandniex nitilfu nhar it-3 ta' Ġunju fis-7:30 ta' filgħaxija ser issir f'dan is-santwarju laqa dwar il-ħarsien tal-ħajja umana mill-bidu sa tmiem naturali tagħha fid-dawl tad-diskussjoni dwar l-introduzzjoni tal-eutanasja assistita volontarja. Il-kelliem ser ikun Dun Richard Farrugia, nħeġġukom min jista' jattendi tajjeb li nattendu. Is-santwarju ser ikun magħluq minħabba xi xogħlijiet nhar it-tlieta. Is-santwarju ser ikun magħluq bejn nofsinhar u l-4 ta' filgħaxija. U l-aħħar avviż velja tal-Pentekoste nhar is-Sibt li ġej niċċelebraw is-sollenità tal-Għid il-50 bil-velja tal-Pentekoste li jsir fuq it-sintir tas-santwarju. Il-velja titmexxa mill-Isqof Anton Tewma u tibda fit-8 ta' filgħaxija. Minħabba f'hekk ma jkunx hawn il-qudiesa tas-6:30 ta' filgħaxija. Ejjew ninġabru mal-Isqof tagħna nitolbu fuqna l-koll id-doni tal-Ispirtu Qaddis, l-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.